Fl-aħħar sigħat f'iktar minn okkażjoni waħda, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi jiddikjara repetutament li dwar l-iskandlu tal-ħlas tal-commissions fuq ix-xiri taż-żejt huwa se joqgħod fuq il-kelma tostingat. Dwar dan il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li b'dawn id-dikjarazzjonijiet Lorenz Gonzi qed jintrabat mostingat. Minflok ħadd distanza tiegħu, il-Prim Ministru intrabat mal-Ministru Gatt issa. Jiġifieri qed jagħtih mhux biss il-benefiċċju tad-dubju li forsi hemmhekk wieħed ejja ngħidu hekk jifhimha abbażi tar-relazzjoni li ż-żewġ persuni għandhom fuq medda ta' snin. Imma dan endorsjahux. U issa ntrabat miegħu. Joseph Muscat qal li l-Prim Ministru għandu aktar informazzjoni mill-Partit Laburista dwar il-maħfra presidenzjali u għaldaqstant il-ġudizzju tal-Partit Laburista huwa rriservat sakemm ikollu l-informazzjoni kollha dwar x'wassal għal din il-maħfra. Il-kwestjoni issa hija dwar se jirriżulta mill-maħfra presidenzjali li jingħatat, spjega l-mexxej Laburista. Qal li l-mistoqsija hija jekk il-Pulizija hux se jkollha idea aktar imsaħħa u jekk hux se jkunu qegħdin jaslu għal nies jew għal fatti li mhumiex f'idea sal-lum. Joseph Muscat żied li sa minn meta semma l-ewwel darba il-Ministru Ostingat l-indikazzjoni tiegħu kienet li hu iltaqa' ma' George Farrugia li jingħata l-maħfra presidenzjali dwar kwistjoni ta' kostitwenza. Issa iżda jirriżulta li r-rappreżentant tal-kumpanija Trafigura li għadha sal-lum tbieħ iż-żejt lil Enemalta f'email lil George Farrugia semmit laqgħa ma' Ministru. Joseph Muscat qal li l-kumpanija Trafigura żgur li ma kinitx interessata dwar x'se jiġri fil-kostitwenza ta' Ostingat li huwa żguru li bid-dikjarazzjonijiet tiegħu il-Prim Ministru Lorenz Gonzi issa qed jidħol huwa stess responsabbli. Jgħid li qed jemmen lilu u allura hemmhekk jidħol anku responsabbli direttament ta' din il-biċenda.